Qatt ma rajt daqshekk nies jidħlu fid-dar ċentrali, dan kien il-qofol tal-messaġġ li tal-Viċi Kap għall-ħidma fil-Partit Robert Arrigo għalli xejn ma kienet faċli li x-xogħol li sar f'dawn l-aħħar xhur minn mindu laħqu Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista. F'seda ħdimna ħafna. Qatt ma rajt daqshekk nies jerġgħu jidħlu mill-bib tal-Partit Nazzjonalista. U tieħu gost, u tara u tifhem għaliex daw in-nies anke bidlu l-vot tagħhom. Din hija ġlieta tal-maġġoranza għal Malta b'soċjetà li jimpurta u qali huwa dmir ta' dawk fih dan il-Partit Nazzjonalista li jaħdmu għal Malta u favorija. Intant Christian Micallef, viċi sindku tal-Belt Valletta, terat il-ħajr il daw kollha li ħadmu favur il-kapitali u qal li fis-sena d-dieħla il-pajjiż se jkun qed jospita l-elezzjonijiet tal-MPs u tal-Kunsilli Lokali u għafakkar li l-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti kienu dawk li ħadmu verament għal Malta. Min huma id-deputati Maltin li qegħdin jaħdmu jirrappreżentaw tassew lil Maltin u Lawċin fi Brussell u fi Strasburgu? Min qiegħed jitkellem dwar is-saltna ta' dritt? Min qiegħed jitkellem dwar id-demokrazija, it-teddida ta' demokrazija mill-gvern tal-ġurnata? Min qiegħed jitkellem kontra l-korruzzjoni, kontra l-bad name li qed jagħmel dan il-gvern? Id-deputati tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista. Rosalind Borġnajt, is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista, stqarret u tenniet kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dejjem ħadem il-ewwel jum biex jisma' lin-nies. Il-politika hija li nisimgħu, nitalmu u mbagħad nagħmlu il-proposti għal ġid komuni. U jiena naf li din is-sena inti jekk għamilt. Smajt, intqajt man-nies u naf li ħatibqa' tisma' n-nies. Intant il-koordinatur politiku Gianpier De Bono għalli hemm il-ħtieġa li jkun hemm politika għan-nies għax dan huwa l-unika riżors tagħna. U x'inhi l-politika tan-nies? Għaliex għandna bżonn gvern alternattiv. Gvern li jpoġġi idejh fuq il-pols tal-poplu u mhux jgħidilna għax l-ekonomija qiegħda tikber. Imma kif qed tikber l-ekonomija? Għandna pjan fit-tul? Le m'għandniex pjan fit-tul. U tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-ħaddiema barranin fejn qed jikru sodda u jgħixu fi stat makabru. Intant Gianpier De Bono għalaq billi qal li dan il-gvern telef il-kontroll tad-dixxiplina fil-pajjiż u li m'għandux pjan għal pajjiżna. Tonio Borġ, ex-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li qed jiġru ħafna affarijiet fil-pajjiż li huma perikolużi ħafna. Tajjeb li nħarsu lejn dawn l-aħħar żmien u naraw x'qed jiġri għax dawn huma affarijiet li ma jagħmlux Malta dittatura imma jnaqru d-demokrazija u jnaqru minn dak li inti semmejt u diskrivejt bħala ir-rule of law. U qal li bħalissa f'pajjiżna m'hawnx level playing field fil-politika u tkellem ukoll fuq il-kriminalità u kif ukoll l-għoli tal-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista kienu għadu l-Partit Demokratiku Nisrani li jimxi fuq il-passi ta' solidarjetà u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex ikun hawn ġid għal kulħadd u tkellem ukoll fuq jum nazzjonali wieħed u li għandu jkun jum it-twelid tal-pajjiż u appella b'ġenwinità biex il-poplu jibda jagħti l-appoġġ lill-Partit Nazzjonalista u lill-kap tiegħu Adrian Delija.